Fi Brussell, il-kandidat laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Lino Bianco iltaqa' mal-President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Hannes Swoboda u ma tkellmu dwar numru ta' ideat maħsuba biex tinħoloq Ewropa għal kulħadd. Is-suġġetti diskussi jinkludu l-impjiegi l-qatt fost iż-żgħażagħ, il-faqar, l-ambjent u l-immigrazzjoni regolari. Fitra mill-uffiċċju tal-President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Swoboda lil Lino Bianco intqal li Swoboda jifhem il-preokkupazzjoni ta' Lino Bianco dwar ir-realtà taż-żgħażagħ Ewropej li jkunu esploitati biex jiksbu esperjenza ta' xogħol. Hannes Swoboda qabel ukoll ma' Lino Bianco l-immigrazzjoni regolari hija traċedja umana li l-qerq tagħha huwa fl-instabilità li qed taffettwa pajjiżi tas-Sab-Sahara. Għalhekk hija priorità li jinħolqu mekkaniżmi ta' solidarjetà effettivi mill-Unjoni Ewropea għal pajjiżi tan-nofsinhar tal-Ewropa, inkluż Malta. Swoboda nnota wkoll il-viżjoni ta' Lino Bianco dwar l-ambjent, tema li jemmen li għandha tinkludi l-aspett soċjali u morali daqskemm importanti l-aspett ekonomiku.